Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Tlaqna? Nibdew. ċab. Nibdew bl-sponsors malaj. Alright, boom. Tista' tkun iktar Illum, excited. għalex excited, illum l-unika darba li fejn memżon nkunu excited, alright? Għax illum ma naħdu waħda relax, għanqodu Illa, għadna kem kilna burger, minn. Il-PJ kważi storda. Imma naqazejda li t-nintu dil-informazzjoni, għadda t-post natu entertainment. Ma ġadda t-toro dal-video tajtu. Bajtu bacon. Nejn, xkora patata. Diġab t-naħdem. Għalsuni maġna. Le, zob. Imma ġatik ħasħazina tant kil-berger. Biex tajba tkun jow. Mirritin kun deboli. Biex ħasħazin. Għabba ċekin berger. Berger. Zom. Unbad nitkelmu xamilt fajti, għajti kux berger. Tina ħasħazin. Ħanitkelmu xkilna appart il-berger. Ġaħna l-order taħna dejja ma' u berger bad 160 euro. Billi Mux minnek għaddejlek, lira li għetnamlu minn Patreon ikke. Kollu ikka xejja. Bis-serja ta' heavy. Naqtawa. Xnaqtaw. Din noqdu kull darba notfu 3,000 euro l-ekker kull episode. Xiex tittaqta. Kull frazi jtjora lo. Talbli, Tawat, 15,000 euro ikla, xed nġibu kavjar, bro, beg. hot dogs tal-kavjar, osti. Mux minnek. L-axħar darba bat li l-invoices biex ndaħħalhom fl-accounts tagħna. Unbelievable. Dak tajjeb, Weħel il-frizal il-programm. Dak spejjeż għattaxxi tajbin kolla. Namlu l-sponsors Tija. Man, ningrazzjaw l-sponsors li anka f'dan l-episod jatuna daqqatit sotto zero wieħed minnhom li uħsibna bil-goodies u anka bil-kafe kultant illum ma ġibniex kafe stuħot. A to Z Electronics, air conditioning u anka ċertu tech equipment li għanna għek. dcasefactory.com, custom phone cases vera cool, tistaw t-ċekjawm dcasefactory.com, onlineintimates.com għal-ġugarilli tal-adulti, m5pointsgrowing.com u koll jek tridu trabbu xie pjanta ħelwa zaħira għal-18 plus bis, pero dawk, delete.mt, proprietajiet u pariri minn emmek, Fire and Fork, kull nar terba jkollhom all you can eat meat, presta 50 euro bis, and it's quality meat, mux just ġiviri għed nkabbu level ġazat. Black Box Pro li upgrade janna l-equipment dal-axħar, taraw li janna kollo ġdijt u apparti minnek Black Box Pro ser ikun et jissapporti għana fil-live show il-lum se nkun għedin nitkelmu ħafna fuq sentukom ħafna updates. Infatti l-lum għalek edna ħanamlu di, edna number 1 biex nejdu kollox u sew PJ għazzizilna zobna allura kanna bżon break minn għandu. Dik il-1 kanna bżon break minn għandu. Issa tisimaw xinu ġej. U tu, we finally launched and we finally decided kollox tal-live. Kollox lest u għallum edinaw biex natukom id-dettalji kollha tal-live. L-ewwel live show tagħna ħajkun 18th u 19th October konna double nights. Oh, alright, yo. Sorry battok xejtilkom l-episodek taf nofsumma u għek jena kroħat jaf li jena tijaj jena mill-zoppirit. Alla, ftemni għadi, long time. Imma pero fizem bajtu bacon kollu, il-losti għal-pjel. Pataħħa! Pero nixtieq nagħmlu announcement fisem bajtu bacon kollu aħna l-erba' mġienen talli dal-show illum dal-episode kien ibbażat fuq il-live shows li ħanamlu fl-18 to 19 October. Dana kien ħaj servi bħala jisu promotion biex niftehmu. Imma da il-live show ġi sold out mal-lowel. On the first day qed ngħidu hemm ħafna nies li spiċċaw bla tickets. Ħasbu li jisma' issa nagħti ċansu nixtri wieħed u ħansuqa sitt sija trix tiġi
ma' nanna jew mal-kuġin. Le xef ikolli l-proċett ta' tifla dak in-nar ta' ma nistax niġi whatever. Fidejkom ma ġara xejn. Kien hemm respons kbir li jridu ngħid ieħor, tkellimna mal-Black Box mal-XB Solutions li ħajkunu qegħdin hemm qegħdin jagħmlu it-technical side tagħna ġifieri ħajkollna il-big screens, is-sound, tpoġġu fejn tpoġġu ħataraw tajjeb, ħadd issimgħu tajjeb, tinkwetaw xejn. Tkellimna mal-guest il-mistieden speċjali li għadna m'għedniex minn ħajkun. Il-venue ukoll ikkonfermat another day u bekk aħna ħanoħorġu data oħra guys li ħajkun Sunday the 20th October, once again dejjem is-soltu DB San Antonio u Sunday ħajkun wara l-offsinar ħallet tisqu tixorbu ġifieri ssiru żibbel tmorru d-dar tistrieħu torqdu tmorru x-xogħlata. It-tickets qegħdin miftuħin u qegħdin għal bejħ available issa. Bajtubacon.com tista' sibu t-tickets hemm jew tmorru dirett Ticket Monti u bekk ġejdi bħalissa bla xogħol ġifieri qabel nagħmlu ġurnata oħra. Miskin għandu bżonn lira jnuħna qabatulu xi ħaġa bil-posta mqar. Ħanħallikom bi kwitkom issa komplu għaraw ix-show. Thank you very much. Tinsewx, tickets miftuħin bħalissa qegħdin għal ħadd. Final day m'hemmx ċans nagħmlu ieħor. Jekk tiżu tiġu tarawna u għadkom ma bukkejtux sit, now is your time. Guys, thank you very much. Nħobbukom ciao u żoffox kemm għandkom dejjem. Il-San Antonio Hotel il-Awra. Biex tixtru tickets tidu titlu ticketmonti.com. Hemm different tiers hemmhekk. Issa le żomm nara dan ħajkun ovvjament l-ewwel fuq Patreon dan l-episode. Issa il-Patreons il-perk li ħajkolkom huwa illi ser intukom il-link minn qabel u ser ikolkom iċ-ċans biex tibbukjaw l-aħjar tickets. Ġifieri ħajkun hemm ovvjament bħal kull live show oħra ħajkun hemm l-ostia kienet il-għatije l-ostia Wara li kien ħajspjeganna xieġri f'kull live show ta' dinja. Just in case ma tafux, guys. Spielberg. Bħal ma jkun hemm kull live show fid-dinja jkun hemm it-tiers intom sar ikolkom iċ-ċans li tibbukjaw l-aħjar biljetti. It's still work in progress, ħafna mill-affarijiet għax għalaqna ma rridux ngħidulkom x'għaddejna minn is-salven, you are right? Għaddejna minn affarijiet. U kien hemm ħafna nies li weġġaw through the process. Xajdu l-hemm kelma fil-gwerra. Collateral damage. Dakku process. Collateral damage. U tagħti tu tqisu u għala bibżob ħanilha tal-fitma waqt li jien kont għaddej b'ċertu ħessel fuq ix-xogħol. Iwa, ma Eżatt, ġifieri apprezzaw il-fatt men li minix qiegħed b'depression jien, all right, kbir. Vera. Kważi. Ejja nikpu naqra. Sewa. Ibda mek x'ħatamel. X'se nagħmel, mhux x'tidni nagħmel. Le, ara, l-ewwel ma nardu nagħmlu huwa nirringrazzjaw lil fejnhom l-sponsors tal-live show. All right, Illum tidru ma nkomx abtit taħdmu. Le, mhux ma nix għabtit. Le, l-oppost. Ara, to be honest, illum kien aħna kull episode li nagħmlu. Fucking nidru għedin għaw npoġġu nedġi xtikli. Mela, mux jek. Imma mux bil-libba xogħol Isma' parti l-libba. Anka l-lum. Ismaw di. Agreed. Ismaw di. In-nies imbarra ħajkunu jafu xi ġifieri. PJ, kemm iddum tikteb l-skits? Ħafna. Ejdin nasijat. Jien normalment tekki kolli 3 sections, dibru naqsamon ferbatien biex ma nispara xarra, sinna meġi 30. Tikol il-madu. Kull session għandi 3-4 sijat. Tajja, biex inti qed titkellem fuq iż-żewġ daġi għandek 8 sijat? Le. Le, 4 times 3, 12. Il-liba mezz ġej. 12, imma minna il-filming xaħmes sijat oħra maħħa. Zomna, inti mux tnej tikteb. Nikteb klieta. Namel l-outtakes. L-outtakes, għax zgur, għet nisa l-outtakes. Jaqraħom l kaffa. Kollu. Di għajna tawa, di jessa ħara għal-kornea. Zom. Madonna fi. Madonna fi. Mux nara, ġara l ġejdi, daqraw Għallini, għax xraqt tal-kornea. Jimportajt nfaħrek foxke, għandek kompli. Zom, għafna. Mela, 12 sija l-PJ jikteb l-skits. Namlu xie 6 sijat, għajnejdu 5. Minimum 5. Namlu production meeting biex nivvintaw l-affarijiet għal-guest. Namlu xie 5 sijat oħra filming, mux kolla ġili ma neġiċin, ġili ma jġiċ mek, ġili ma jġiċ l-spun, insomma. Ma PJ dejjem ikun hemm 5 sigħat filming oħra għall-skits tal-PJ. Mela. Xi 3 sigħat recording tal-podcast barra l-editing.
Barra l-editing. Naħseb l-ikbar ammont. Jina lek ma semmejtux, ma tistax tikkwantifika. L-aħħar darba l-spookness. Tibdajot mela filming 12 un-bat editing użżof. Insa. Le, għalla xanieri. L-spooner daħħal. L-spooner l-aħħar darba fil-5 ta' filgħodu kellna noħorġu, rekordjajna wieħed li kellu joħroġ 3 ijiem wara. Li jibatinna fil-5 ta' filgħodu. Għalina għajsu kien għala xaħġa batula għabu n-noru. Għaxu l-esti dakinhar fil-lod fil-dissi fil-5 u Mario orqotax fil-7 kien appa l-Patreon, kien appa likom ġifiri. U aħna din, u konna din b'qoddim, at a point konna din b'qoddim. Jina xsebt li ħannara Clockwork Orange. Dawsa 5 ta' fil-ħodu. Esplużjoni, tostja! Vin Diesel għaddej, ostja! Fast and the Furious. Best motion picture. Goes to Spooner. Spoon, għabba madonna. L-ostja. Xieħat id-deċida li film jassebt, ta' fint? Le, brother, mux id-deċida, xad id-deċida li jisifera. Ejja bila. Ma tistax jisifera il-kollok podcasta. Ġidi. Jow tgawdi l-ħajja. Jew familja, jew podcast, tu! Di toġbok lilek. Aw, verek, ta' vicina. Ekkedi, vera, di toġbok lilek. Meta Megs ġilura mis-safar. Taf xani. Ma nafx, ġusti. Għednilu, nistaw nifilmjaw da kena, guys, mandi bżon a family time. Post-holiday family time. Kulli dik il-ġimma wara jien biex cooling off. Le, imma vera. Li ma tnix holiday. Vera, vera. Għadek ġej minn ġimma holiday. Darba. Imma nkun għadni, imma dakka konna pjanajna li noqogħdu għalla nibqgħu hekk, mhux nitlaq il-familja mal ma li niġiju. Xi ġifieri kollok business. Kollok business hekk isir, bro, titlaq il-familja, Ejja, that's true. Għax viċini għedha, għax għatħa spiċċa minn għajra. Għax għat najlek, għax il-tifla meta tarani tejli inti bħal-libba, dadi. Intom għalfej taħsbu li ħafna mill-businessmen jispiċaw ma' segretarja. Ma jkollix kien għal-mar. Titlaqom il-familja. Very true, very true. Dikja, oħra tkun. Nejka li għamman il-segretarja nal-spunek. Insomma. Insomma, Naħseb spoon. Il-PJ bisnaħ xe naħseb kif. Vera, stja tiru. Min taħseb minn. Vera taħseb li PJ għandu l-iktar toqba ta' sor minn Actually, nadifa. wara dak il-ritrat ta' toqba ta' sor naħseb. Naħseb għar il-biddela la. Ta' daw ma naħsibx li xi Mona Lisa, xintara ta' ġiċini Picasso, ulala. Tijaj naħseb jiena, mux naħseb ċerta, xkemm il-darba għad nittawlila. Għatma tawalti. Uwejja. Vera, għatma tawalti. Immaġina dik xi. Immaġina men tidħol il-maros sibni għalla b'saqajjek il-fuq. Għabad il-mobile. Eżat, lesta. Tittejn, fikas nejnek tiftaħana? Kionu sħabu. Għax joħroġ qabel da. Vera, joħroġ qabel. Le, kem xaħġa li kionu sħabu jgħamlu li tista taraw fil-episodju ta' kion li għadu maġnimis. Super straight, super normali. Assolutament. Mela, l-ewwel nibdew billi nirringrazzjaw l-sponsors tagħna. Alright, għax sponsors differenti ħafna minnhom ukoll. Illi, ostet, kull meta t-tkellem. Fej tal-limta di, mill-li ma radio station tal-limta. L-edukazzjoni kolla. Tiftax. Min għallimulek? Tiftax bibi. Daw laħra xar snin. Min għallimulek daw il-maniri? Kif titkellem fuq mikrofon? Isma. PJ, tafxini dik l-espressjoni li għajdu. You throw the Kindle to start dishes. No, inti mux Kindle. Bowser petrolju aħba li bat wadda liba. U bil-blowtorch ċeħa li zgur jaqbat ostja. Fire starter mawx il-PJ ostja. Olek il-ħobbu kaħna. ħanħu l-kontroll għax t-ġawa għaftuni 4 darbiet. Mela, l-sponsors tal-live show illi għet jissapportjawna għana 5 Points Growing illi ser jissapportjawna għal-live show u koll. Dili.mt u għet mill-sponsors tagħna għal-live show u koll.
Crazy Chicken, illi ser ikunu qed jisponsorjaw il-live show, Focal Tech Malta wkoll huwa wieħed minnhom, Per Spigard, fantastic guy, ser ikun qed jissapportjana wkoll, A to Z ukoll, dcasefactory.com, stajt tiktib li fucking kollha di hemmhekk sostja. Illi bax memx .com ħanimalla. Memx factory.com. Decase. L-emela xiex. Decase Monty? Mux ovvja Decase Factory. Andrea tal-XV Solutions rekun qed jipprovdilna xi tech hemmhekk ukoll flimkien mal-Black Box li qed jieħdu ħsieb kważi it-tech kollox huwa l-main sponsor ta' Vera professional. Nice guys, man, I mean, godsend dawk in-nies. They've been doing live shows for a while, ġifiri esperienzati ma' xumma li ħana bdejna tipu ħana kif iżob ħana mladet bieċa da' xol. Għaxa la volja kellna jinkelli esperienza bil-live from a band perspective. PJ ovvjament kulħadd jaf xamel fil-live ħajtu. This we had to start from the ground up, ground running. Allora kellna bżon dikna għajnuna from a technical point of view. U vera li għal-inqas anki jintkom żgur imma vera serħulna moħna li we're in good fucking hands, ma ndibżon nħabbez zobbi fuq il-sound, u okay? Vera, thank you very much, guys. Naħna morna l-heroes, rridu bidlu kolla. Eżat, le, takka mux jek taħmlu taħx zoppet. Zoppet tejdu. Spuna, u t-tittella logos. Għandek subwoofer. No problem. Subwoofer għandek. Tweeters għandek. Il-wire wassal minn semma l-kuriosità. Għanna għamil. Xelli li l-karuzza. Dawku ma l-kriterja, eżat. Minna ħajkonna guest. Xaħad, di Ma menni. naħseb naqra ktar tard di, le, naċaħjar nitkelmu naqra. Le, 100%. Nabdu nistax. We're still focused on the live show segment. Għaxdim di għadna medni għal-ħat, actually, ma nafxek jafux. I don't know if they expected it, jekk assumejtu, maħna ħajkonna guest dakinhar. Ġifieri apparti, ħanidu naqqa l-format ta' show kif ħajkun. Mela, importanti. U ħajkun ovvjament dejjem Ma niftakarx, ġifieri. Le, wej. Format kif ħajkun ma niftakarx, għandna miktub, men, nista' niftaħa. Le. Mux sa dajdlu. Mela ħatajdlu by minute inti. Scripted naqraw. Hey guys, act 1, scene 1. Ra, li mal-iPad. Għadik tajfa. Dik namlu għadarba. Għara namlu għadċara. Għana l-PJ wissja ġobli meta jitħaq il-PJ. Jaqbat jawet xidejħek. Illi ma kemm intalla. Laħa darba għaddabt il- Aħna ma neħdu xejja. Vera, really fucking true. Laħa darba rajt, ġajd kontet nara l-episod zek, fetel nara l-antiki, u rajt tijak illi bakja tħaqqa terġajt rajt l-episod l-antiki. Ta' meta. konġejt inti actually guest, li kienet tajbos. Ta' wiċt. Kienet malla u. Imma xinti titħol program bħal da perspettiva, ekku, u kullħat tal-guest kollek. Tawa jitkellem Michael McIntyre. Yes. Imma parti, mux nixroba bis. Imma ħafna mill-guest kolla li jiġu bl-Inglis tajt game mal-lop, ġiviri, u għek titkun, tiġi għal-lop għal-program. 100% out to be fair, jiġu naqa. Bessa. Fil-bidu. Fil-bidu vera jibda jifrikja. Tijom tort. Tijom tort, bro. Sa ċertu punt, ma għatma minna xejħ sara u den il-ħat, you know, so l-est biex jaqalaw ġo iċċom ħajkunu, imma timduna jibdu vera jek, mbad they ease into it, vera. Jibdu vera bazzum. Vera bazz. Għaxum batem punt li ħatajt joħan iġi. L-għennis manniġ domandi li huma tqal, ġiri tajt xidu għeqtu. Naħħadem taħseb fuq ekin nifsek u Imma fil-bidu tiprofa zom naqra l-ura u tibda tajt, le, ma kem ħatajt le għall-affarijiet. Pudur, ħafna minn nis li ġu għaw, inklusien, kont fi-xena, joħat id-der, joħat id-dar, joħat xob it-ter. Inti għet niftakar, inti kontaw waqt li konna nifilmjaw il-Kevin Nawdi. Kont fuq u għara, man. Int kont fuq u għara u bdejt tara xibdejna ntellawlu fuq l-screen. Jena nafeżaċ tela fuq l-screen. Jena nafeżaċ tela fuq l-screen u għalli bellus.
Huwa libellus. Tajjeb, tara spuna, xiex ma rridniex. Alla ħares Għax aħna oriġinali l-ispun- rritu intom. l-ispun- Alla ħares Xridu għar minn dik? ħanejda. Ejwa, naf. Ek rittu? Dibli pjat. Ej. Għan komplu ntellaw il-kursitu. Jibdu pjaċi. Menti kont tal-ideja li nuru għadik. U dak aħna nista' ngħidu wkoll, aħna l-Spooner Line u l-110. L-Spooner Line u l-110. Dana ġast tal-punt. kif ktib Daka darba konna dinem u tipo bdejna dana wara l-ħess li għamilna dwar dak il-reel tal-ADHD u l-coke meta nqala panik talla. Dana biex kunu tafu sal-OPM wasal. Fir in-nies erdu mal-uffiċċju tal-Prim Ministru. Sowa. Actually, għalulom, guys, għalulom, daw il-podcast et jajdu għatu l-coke li tfal tfejlom mill-ADHD. Actually, nuwa u actually ċemplulom ġifri whatever, it is what it is, għaddit. U kienem l-spoon u dakinar kien joħroġ short wara, etlu spoon. Etlu jek tista biex tkun taf tal-futur ġifiri. Il-short sibda millom 80% comedy. U 20% kontroversi. Għax ovvijament minn ma trid titħajja kontroversja dejjem jaħdem. Etlu għax inti tħobb tamilhom 110% ħabs. Allura, lajna jilu il-110. Jek tħobbu 110, ikkummentaw. Dan għamlu għaflok. Isma 110. Ħana bez naqra 110. Sawa, wasanna fera ta' media. Sawa. Fej, is-sensationalism, kif tajda bil-Maldeja tal-radio? Sensationalism, dik. Kelma sabiħa. Wasanna f'punt li titkun over the top. Inti ħat tamel l-episod tejd li ta' radio, jaw il-lum ma xuddiq li zombi. Fors. L-lebba, Tal-radio. Jew tal-X radio. Watch kamatkom kolla. Ejja. Ejja. Ek samilt, mux it-troħre. Mela. Issa wasadna punt ta' li nkunu kemm jista' jkun sensazzjonali biex jaraw kif l-aħħar mill-aħħar jekk jgħat f'dil-logħba għal-reklamar u għall-sponsors u iktar tittider. Agreed. Issa biex tiġi notat minn dik il-chaos u volume ta' sound li jkun hemm għaddej ġol feeds, mux ta' Facebook, biz ta' kollox hemm TikTok, jirremettih il-content. Allura, Very true. biex taqbad l-attenzjoni, trid tkun ħabs. Trid tkun il-ħabs, basikament. Tkun inimejta. Eżatt, u ħasra mandekx biex toqgħod tirrikordja ġewwa. Jagħmlu activity, male. Eżatt, Podcasting. Ma jagħmlu l-ħobs u Eżatt, tagħmel ħobs, eżatt, imorru jnat Baking, dining and podcasting. Podcasting. Lobba fajve sajdu. Ma vera. Ma dik il-problema, u iktar tara l-ġenerazzjoni tal-Spooner, dejna, ġdana kemm qabża 10 snin bejn u bejn l-Spooner. Daw għar minna telajn, ġirana, diġa fil-ġenerazzjoni tagħna, aħna dal-ġen. Inti millennial tiġi, ma? Ija. X'tiġi inti? Millennial dak imma. maħna. Millennial xieġi millennial. Millennial daqsna. Sa 1996 millennial. Eżatt. Xieġi, Millennial MH group. MH group. I'm actually age groups, da. Millennials, Gen Z, u hekk. Smajt bija u hekk. I don't know there's a Boomer. fix. I don't know there's a There is a fixed fixed, age. there is a Yes, fixed yes. age. Then Gen X, hemm il-boomers, omna u missirna u hekk. Mbagħad hemm il-Gen X, mbagħad hemm il-millennials u mbagħad il-Gen Z. Il-Gen Z. U Spider-Man flimma biex. Karati tal-Marvel, tajdinna, Imma li, u l-Jay-Z. Jay-Z. Il-Gen Z huma l-iktar woke. Tatu, imma mela, ħarġa ċurimi. Eżatt, proset. So il-Gen Z huma l-iktar woke, ġviri inti millennial tiġi, inti salvat suppost. Kieku kellek superhero jismu Boomer. Boner. Taħseb ikun il-xismut jew il-powers, il-Boomer. Ma taħsibx li you are trying to do 110% ħabs. Boomer machine li xikunu s-superpowers tiegħu. Xikunu taħseb. Booma.
Ġurnalisti u għek. Qabel konna ngħidu l-Arab kienet alright. Issa fejna. Ħadd iġi darba. Charlie Hebdo. Għal Charlie Hebdo Għal Charlie Hebdo kienet jgħid. Għal Charlie Hebdo. Dik tajba ta' Franza kienet le. Xieġi Ta' min jitkellem naqa' fuqha tal-Olympics. Mela naġeb. Vera. Bizmin Charlie Hebdo. Għax maħallew nix nċajtaw bl-Islam. s-soltu Ma dik. not the kind of person li ħanaqbez għall-Islam ta' ma f'dal kas. U mbagħad 7-8 snin wara minna l-Olympics għamlu l-mejda ta' Dionisju li by the way il-mejda tal-Apostli kopjata mill-mejda ta' Dionisju u mux bil-kontra għamminna kjas li ħasimna li u tkellem li s-qofu U dak u nisel il-bambin u għamil ma li s-qofu U Tonio Borċ reġat faċċa. u tiġi Tonio Borċ nisel il-bambin u tistenni fil-waiting area kullħat rit meeting miegħu il-bambin All right, għanzi ma tħajjarx gonzi u koll għax kien jitħolla Imma vera zejda kienet tipa u għalli li bajridu xinu l-ħassi. Ma I never thought about it in this way, and you're very true. Tan Charlie Hebdo allura xeba against free speech. U issa. Issa jwa. issa le jena Kontra l-Musulmani u għarrajt. Jena nemni ċajta u Jidi- nepretendi li kull ċajta li għamlu fuq inaċċetta fuq stop imma mbatt jew naħa jew oħru. Eżatt, ma tistax. Ikkun dannajna naħa vera Charlie Hebdo għatluhom fair enough naqra iktar Heavy, is good. drammatika imma xorta hemm prinċipju. Għajarna l-Musulmani għax ma ċettawx ċajta. U aħna fuq xi ħaġa li aħna kupjajnihom. Eżatt, Għax il-mejda ta' Dionisju, dik li rew għat l-Olympics kienet il-mejda ta' Dionisju. Dik hija minn żmien l-allat Grigi li ġuġu 5,000 sena qabel. Jew 2000 sena qabel. Allora qed tgħid li Kristu kopjadi? Il-mejda tal- Għodu kollha facing this way. By the way, meta poġġew, by the way, meta poġġew għall-ikla, ma poġġewx fuq naħa waħda kif pinġewhom Leonardo. Għalli Vera, għara ma tagħmilu x-xorda. Importanti nifmu li Leonardo ponġew fuq naħa waħda biex ma jpenġix nofsom itikom da. Eżatt. Immaġinu nofs il-mejda ta' post li. Il-xottek bis, eżatt. Sitta minnom ek jatu daru. U għed minnom jgħat il-mejn finnom. Eżatt. Efnofs ġesu ek, ġesu ma jidilx. Imma insomma, le, la namlu l-ħatti uħorridu namlu aħna. No mux hekk. Imma, għan nitkellmu daqxej tikka żgħira fuq il-kelma disciplina. Fidejk fiġi. Di fidejja. Dek ibda, introduċjenti, ejja. Mela, jina ovvjament, meta tidħol f'tim, tidħol biex inti l-odda tijak għasama ma' tim kollu tipprova b'xi mod tajt isma' di l-esperienza tiegħi. Għall-argument jiena jenni 20 sena nimlat salzet. Allura, ħadd ma ħajmerini kif nimlat salzet, nifhimni? Pero, għandu raġun 100%. Imma l-Max fuq il-marketing imeriħ. Ma tantx ta' Ma tantx! Għax kienem da, kellu programmu kien. Ma imma ma merix fil-final decision tiegħu. Le, ma jmerix. Ma meritu. Għax sempliciment Max għandu iktar snin minni fuq sijat minni iktar fuq marketing li tiġu snin, ma nħobnu zal-kelma sijat. Meta ġejnaw, so għonna alright guys, ħanamlu live, yes, ħanamlu live, u jienet nipjan, għanna bżon dal, u ħagġa. Alright guys, rehearsals. Għanna bżon rehearsals. Pressjoni nizla jiena, tifem, l-anger management courses li għamilt, niftakar il-points tal-PowerPoint. Da għagna naddiju, m'għandniex bżon rehearsals. M'għandniex bżon. Insomma, u b'xi mod wasalna li għarri. Nirranġawna, ma nix bżon rehearsals on stage għedna.
M'għandniex blema fil-bidu kienu kemm ħallinta u mhux bħalma nagħmlu podcast, rightly so, kif nagħmlu podcast. Però hemm ħafna inqas ninsa li ħadd l-spoon nafas timestamp pekkat. Eżatt, wow, żomm, wow, ħanittestja dak, ħanagħmel hekk. Imma timestamp hija. Ringrazzja, ma jkun hemm xi times fl-udjenza dak il-ħin jagħmilek. Zobbi, di by the way, irridu nagħmlu ċara. Very true, wara ħares jiġi xi ħadd. M'hemmx mobiles, eh? Le, memx mobiles dak. Guys, m'hemmx mobiles biex nibbeżżawkom qed tistgħu ġibu l-mobiles ma kom mhux ħadd iffilmjaw, ġifieri. Għandna istruzzjonijiet għandna żewġ mill-Patreons tagħna jgħinuna. Istruzzjonijiet sikkina ġonkom ġifieri. U nagħtu l-mobile. Faqawlkom malla, mbulu fuq kollox il-mobile, ġibulkom zibel. Għandna mhux il-headmaster noħdulkom. Uddu wara. Noħduhom biħħuha. Le, imma ovvjament u m'għandkomx tort. U kulħadd jiġi bil-background tiegħu, nifhimkom li tnejn kontu f'xi kontu f'band u inti kont rapper. JD kien rapper. Max, għetlek. Max ma kienx rapper. Max kien drummer. Inta li kont f'xi rap band. Ma Mark Wahlberg. Marky Mark. Imma insomma. Max, rapper fuq TikTok. U jien nifhimx dawk. Lejtas rapper of all time. Fuq Instagram. Fuq Instagram ukoll. U inti rapper. Jena għamilt skits, jena ġejt viral Instagram dak il-rap. Għaxu jafna sew, tifhem għax jiena ġerment meta nidħol ma' kumpanija niċċekkja naqar repertwar. Lex il-Max nafu f'band, actually nafu Vittoria. Vittoria barra minn Malta f'band. Imma band inti għandek il-rehearsals ta' it-tech ta' qabel ma tibda show ikun simple għax tkun ilek tagħmel l-istess ħaġa for not years, mhux months qabel. Imma meta jkollhom show, ma ġib eżempju ħażin biex tajna naqbel miegħek ma ovvjament għallimt. Ġili qas imorru. Imma bands il-kbar imorru tech people jagħmlu tech. Le, mhux ġili il-tech bands kollha. Ma ħajġi xi ħadd jagħmel rehearsal minn flok u kien tal-argument. Imma rehearsal fil-garaxx jagħmlu ma jitilgħux fuq l-istage jagħmlu fuq rehearsal. Imma jagħmlu l-istess agreed, imma aħna d-dynamics tagħna xi ħadd titla' fuq stage huma totalment differenti. Għalhekk qed tgħid. Allura tiġib eżempju ħażin. Mbagħad ħanilkom kemm ġibtu ġemtu ħażin. Mbagħad ġejna rehearsals on stage. Dawk il-problema. U bukjajna minn tal-jumejn performance, bukjajna teatru għal 3 jiem. Fil-ġurnata. Fil-ġurnata. Setjaw kollox. Peress li għajjena namlu shows bejniet. Live shows għadna snin ta' esperjenza. Sa dan it-tant mintom xed tifmu il-ħess li għaddejjena. Book, book, change booking, book dan li dej faxxi. Panik dalla. Panik U jina maruf li jina ħadem miegħu veterani għalissa sejn wow guys. Proset ċakwiz. Toqba ta' sorm. Tajtu. Għandek naqata. Toqba ta' sorm. Mux ċip ta' għandek inti naseb borza McCain fries għandek fuq darek inti. Le, mandiġ ċip xejn. X'mandek xip? Mandiġ chip on your shoulder, ma tafx. Ejja, naf, imma tgħid li m'għandek chip on your shoulder. Le, mandiġ chip on my shoulder, jena ġast nagħmel il-prodotti għaj, u daqsek. Tifhem? Dajri. U l-prodotti għakkat jifqalalla, ħanajdu kollox. Le, mux għax naf fej sejrin biħadin. Et neħel. Nafeżat fej sejrin. U t-prova nevitali mmorru hemm. Dajri idra li l-ewwel show li ħanablu wara xar xhur ikun ta' livell internazzjonali. DJ wara xar xhur għanablu. Fireworks Titu nejdilkom nejdilkom xaħġa zaħira li bdejna bija di. Di darba morna naraw venue. U l-PJ taf xaqalina biex namlu. Ejja, wek namlu, guys. Ridna, immur għant mastru da xew whoever. U narma wek ċwili platform biex is-seats ikunu. Mawġin. Mux mawġin. Tiered. Mtarġin. Mtarġin. Etlu PJ. U l-istruttura fejħa nerfaħħa fit-toqba ta' sormi. Binnisu, I mean. Ma fejħa nerfaħħa. Is-satar. Il-PJ jaġobna l-work ethic tijaw. Għax jitħol ta' ġili għaw, per eżempju. U jarak qed tixrobek, per eżempju. Jgħidek dik kif qed tixrob it-tazza. Kien li 20 sena. Dik mhux professional. Jekk tkun taf tixrob sew, titgħamilha bħal professionals u daqshekk għalli baba tal-barra daqshekk. Ja ma jirabja miegħek għax mhux top notch.
It's a good mentality to have. It's a fucking stressful one to work with. Imma it's a very good mentality to have. Laqet niftħu qalbna jiena darba dikun meta nagħmluha dejjem nexposjaw il-ġlied. Vera l-ħa darba wkoll. Darba wkoll esposjara ġlied. U din naħseb qatt m'exposjajt, u ħan exposja. Darba minnhom ikkensiljat ilna guest. Mela. Oh, tgħid ċirkustanzi kollha. Kompli. Le, konna l-ħana preparajna kollox. Ġifir kancelat jumej qabel il-filming. Jumej qabel. Għamlu għaċara. Issa di issa ġurnata qabel, nurikom il-messaġġ tagħha biex temnuni, issa ġurnata qabel. Can't wait to see you guys, bla bla bla, battil location. Jumej qabel, tibatli, I'm sorry you guys, għaltli but I can't make it, insomma, bla bla bla, insomma, raġuni bla sens. Għax bezat. Għax bezat, dik il-kelma. Ħankun ċar, bniedem li ma jżomx kelma għalija mhux bniedem. Sawa? Li tiġi ħafna. Oh yes, għax dinna vera mill tal-JD u biex inkun ċar dak il-ħin qabżit li mhux. Ma le żomm ħalli ngħidilli. Kull waħda ma tħajjasal għalija JD. Le. Imma għamilna di bdew jgħidula sħaba isma' taf fejn sejra. Għaw ċemplu l-nasħaba di, ma tafx għettajta. Għax, di, mish ta' dak it-tip tal-program. Batela JD u ta' raġel, batela, jina, mux għalek kien. Raqt mi għax, saw vera. U għal-isma, inti, għallu, no, as if jina sport u zobbi, u għafna, nidr cool, jien. Bat jumej qabel ma namlu show. Inħassru, pero jumej qabel namlu show. Għanna kollox les. Kenna kollox les, mux just il-production meeting, kena il-filming u l-scripts kolla li bazzikament salvajna xe biċċiet l-emmulaw. Użajni jom ximkien imma minimu, għarmejna xi 80% tiegħu dak ix-xogħol. Easy. Sidak x'darba noħorġuh għall-Patreon staw. Għalhekk, issa imma mbagħad l-isbaħ li jiena kont inkazzat ġifieri wkoll. Ma tistax tgħid imħoġġ inkazzat, mhux ovvjeri kont inkazzat. Imma x'kien tlajna hawnhekk fl-istudio. Għaxu dak li għamilli. Bora li ritnejt tal-live show, guys, bilħa. Il-liba, tat-tickets. L-ostja. Fakkari l-spundi. Imma di, insomma, xintlajna għek, PJ daħħala ġo moħħu li jen għandin uħu t-tort. Sanajlik, jien għandi responsabilta. Għantlek tkun responsabli għal-guest. Nkun responsabli. Jiġifieri jekk jiena da guest. Id-deċida fl-axħar minuta wara li mela ras kulħadd li ġej. Għalek, jikkanċella jiena responsabli ta' dik id-deċiżjoni tiegħu. Umana irid inkun ġo moħħ dak l-uman illi ma piġet Le, mhux ridikola, għandek għalfejn mhux ridikola, u ħanibqa' nsostnieh dal-punt. Jien ma tlekx ħud tort, għatlek għax inta guys, ma l-ewwel hekk il-qajtna, guys, mhux torti, mhux. Mela x'ngħidlek torti Jien meta nagħmel zbal, mux X'żballuda! Jien meta jisir zbal minn naħa tiegħi ngħidilkom, guys, I fucked up. Ma tista' tgħidli I fucked up. Issa, għasek, tittieħu responsabilità. Fil-fatt minn dakinhar lem, qabel kienu jiġbaw jikkansiljaw l-guests. Wara di xena ta' jagħmiltlek, kemm ikkansiljaw guests? Le, ma kansiljaw nix guests qabel ta'. Kien hemm xi ieħor laba u le. Kien hemm politikanti tnejn u ġiżommu simhom tlieta. Waqt li kont waħda bid-duda u l-oħra mingħajr. Le, għandek żball ta'. Mbagħad kien hemm di le għawar qabelha kienu dik, qabel di, għax konna diġà u daw kienu fejn konna on the other side. I kienet it-tielet waħda di, għax Tilet waħda li kansiljat. Nixtieq ngħidilkom xi ħaġa, ma jekk ħanejda ħanoffendi ħafna mill-guests, so aħjar ma ngħidilkom. Għax taraw imbagħad il-min kellna mistieda, ma kenniex xi qassis mistieden wara kollha nisim tajri. Le, vera. Le, imma neġanajlek, jiena ridtek tieħu responsabilta u minn dak iż-żmien, la, rajtek mhux improvja, għada, tifhem guest. Le, ma nista' ngħidlek, Issa jista' jkun għax il-programm. Żomm. Imma jiena mhux ħankompli nelabora fuq dan is-suġġett ħadd indunaw li daw l-affarijiet jisiru spiss. Infatti waħda mill-affarijiet tal-live show. Edin fuq il-venue, qed naraw il-venue. Qed titħaqx għax inti Jinxin. titħaqx.
Ettilom guys, mbagħad inqabdu aġenzija li ticketing system, li daw għandhom ticketing system. Dim ma kanitx jien, dim mhux jien. Mhux jien liktar. Senna naqra, Intet waħda tajba. Intet waħda ħoxna. Jien ukoll jiena fintajter ba mostikol. Allonna, u monni xogħol fejn qedlhom daw jieħdu percentaġġ żgħir, rightfully so, daw irid jagħmlu l-business, u ġifieri għal ticket monti qed ngħid jiena. Qedlhom daw inqabduhom ovvjament joħdu semilna ticketing system, u monni xogħol fejn għax ħan itilfu percentaġġ mill-biljetti u da imbiħħuhom aħna, qedlhom taf xi ġifieri minn tagħmel ticketing system. Qedlhom taf xi ġifieri, qedlhom u kif ħatwasslu il-biljett tant il-klijent. Immorru aħna bihom. Inti qed bla xogħol. Fux id-dwejja laqdek. Rajt fuq, stej, il-media soċjali. Teknikament tista palissa għandek il-ħin vera. Hello, sinjura. Ejwa, żewġ biljetti, please. Fejna bil-lek delivery, sinjura. Il-mellina. Jena ġejdi Patrick li kont fuq. Kont tismani fil-ħodu, sinjura. Għaraft. So PJ li idna, actually namlu xi delivery ta' xi 1000 ticket. Mela. Aħna morru, hello sinjor, għax mux jiet id-darb bħalissa ma ħallihom lokma l-mama. Le, nammetti. Il-lostja. Ma isma. Ma kien hemm ġlieda fuq. Mhux fuq dilem, mhux kien waħda fuq ma fuq dik hemm ġlieda. Niftakar ġlieda jien. Jien niftakar. U da qatt ma ġġiela ċensit minn Birgu kif qatt ma ċebba sekkina. Aħna kon niftu fil-ħodu buġġibba mara żewġ urmeni titqatlu. Sejturi xkont ħanejt. Le, imma xkont ħanejt. aħna nġildu, first of all, aħna nġildu fuq kollu. Ħanejt dibi, sorry, sekondi. Għax da qabel, mela, aħna konna namlu meta kena l-band, konna nqasmu maħna u kolla aħna. Konna nqasmu li baħal eka. Ket li da għolda kena mela, mek set jaqbel ma piċe li noqodu morru namlu delivery l-melliħa, un bat nejdlu għara mek sa wek kinsamru musmaru ndendlu nkwatru. Illi box xesil. Dik vera, dik Le, imma dana aħna nġildu fuq kollox. Mux bil-liba, and it's only to get things better. Għalek natu prodott tajjeb, aħna għas naħsbu natu prodott tajjeb, għax vera fucking naraw kollox, naraw kull possibilità, but we figure out the best one, għax meta għanna raġun, noqoddu bil-raġun, u meta mannix inċedu, dak li għanna. Veru. Aħna laki li għala volja rasna jibsa, kolla kam maħna taħ għax anki jinti ta' ġejdi, jinti ġelni nidej ġili, anki jinti Spooner passiv. Jina vera bniet. Għalek jibati bl-anxiety. Ja, tista' tgħidli fejdejjat l-ek zobbok jena xissa il-ek sejja. Fejdejjat li zobbi. Għara, tantem. Imma niftakarx. Il-marek ta' milli. Il-marek ta' milli. Xidwejja, di meta jamlu il meta għalħoċ id-dajri għalaj. Eżatt, jimma Zob, il-mara tiegħek ta' milli, dejjem niġġieldu aħna. Ejd li meta ġilidna dal-aħħar. U issa noqgħod niftakar, qed tgħidli kuljum dejjem. Dejjem. Isma. Jiena apparentament. Li għankom bżon marriage counts. Jiena apparentament f'daw l-10 snin, ma nafx kif possibbli sewwa. Imma jiena 10 snin kemm jiena fil-mara dejjem jien l-żbaljat. Għara kem ġitek ħażin. Għat ma ħriġt borza ta' żibel darba f'ħajti. Never. Apparentament. Għat ma ħsilt il-platti. U dik il-kelma never. Jibba dik kif-għamilta dolodu, dik ġitajt li never. U bat taf xi sabiħa, we are the ones you did it. Imma jien ma niftakarx, għax kikun niftakar moment fej vera ħraqtni, aħna m'għadniex naħdmu flimkien, għax hekk jiena qatni għalija fuq xi ħaġa, jekk inti jien għandi limit, għandi line. Jekk inti taqbeż dak il-line, vera diffiċli biex taqbżu minn il-line, vera ħesel biex taqbżu.
Dik hija Vera ħessil, għax diffiċli, għax jena nittolera ħafna affarijiet, għax I judge people u naħdem ma' nies skont ċertu kriterja tiegħi, ċertu standards tiegħi. U intkom you reach the standards and more, ma qatt more to over to the wrong side, ġifieri. U għal ħares, għax ħaġa żgħira tagħla ħares tfakkarx għedlek fil-bidu? Għedlek dana il-finances kollha nagħmel fidejk. Naqblu dik jiena u inti fidejk, u naħseb kulħadd jaqbel. Dak għandu għaxi xinkwiet, actually. Għala? Għax dak l-unika wieħed li għax daw dal-liba kwieti. U dak għandu aċċess għal kont tal-bank tagħna. Eżatt, ġifieri. Eżatt. Taf kemm ilu sejjer il-kont tal-bank tiegħi wkoll. Taf kemm ilu sejjer bija guys, il-graphic card. U għax guys, U ranċajt, jitfa bil-mod, għax ifimni, għax allura il-flus, guys. Jenet lu allura, l-aspu mux il-kompetenti jgħak ranġa. Għaxa xolli għax nom l-editing ta' Mux biddu. Damu ix biddu. Daħlu spejjes il-kumpanija. Jina għandibżon il-water cooling biex namel l-editing tal-program. Guys, jisma, jena għandibżon il-flex. Tara l-computer tal-spooner jisu l-splashin. Wajer frisa, għalla bil-kaja kaddejjien, ostja fit-torri. Dak xinu, għalli dak computer, għallu għalla ta' spad. Għalli xoqdu t-nejn, ġofjer, xizzot, fl-istess kamera. Ajba, xkjamantkom. Għamela ċara, ġejti bil-absorba. Hija totalment il-kontra, anzi, morru oltre minn hekk. L-spooner talabna ovvjament biex jiġbed ċertu dividends kmieni, li bax aħna l-ħessil ta' dividend, ħalqot nżem id-dividend. Le. U hija ġifieri biex jħallas ovvjament mill-parti tiegħu tal-qlieħ li hemm. Biex jixtri xi kemm 60,000 euro Laqas avatar ma kena dak il-computer. U melux anka Bex kien spiċċa f'balla ħesel għax marru lek xi herb appliances. Xis-sitte kollox. U għettilhom, guys, saqbdu xbdu kollox. Sal-madum tal-art telaq li mhux bil-liba kollox telaq sal. Imma jien per eżempju dak it-tip a one thing no go is the trust. Eżatt. U l-gideb, jiena jekk qatt naqbdek ġo gidba, Anka. u gidba, it can be a small one da. Entom qed tipprobjaw ħafna menna u hekk. Xi ġifieri? Ħalluni li dialija. Le, Le, in ġenerali, għandek Mhux qed tirreferi għall affarijiet li għaddej minnhom jew inti mhux gideb għadek, inti għandek saga. Inti għandek xi 3-part DVD extended version ta' gideb l-inti li għandek imma insomma. Kopli. Imma whatever. Imma dat per eżempju ħaġa li jista' tkun iżgħar ħaġa ta' taftajt li l-lum ma mortx nikol u rajtek ħireġ mill-McDonald's u tibqa' tsostni li ma kilx. Jiena kif ħanaf dak iżjed? Iġibna ħażin anka li bro, ħafna ħażin. Li żar gidba ta' tkun kif tkun ġifieri. Ġibna ħażin. U meta jiġi. U ommi miskina nħobba ħafna ma dik kienet diġit mhux issa. Għax zaħir, jina nemmen li kontu kol naqra ta' kallu. Għalla kienet tajli, per eżempju, da mux il-lum. Bat jasar għada. Ma tasax. Ma tasalx. Che si fa, mamma? Che pam pam, E te plato plomo. I will kill you, mama. Kill you, mama. Niftakar żmien. Umbat rajt iktar fuq il-kuġini, il-kuġini, it-tfalka kuġini. Meta tkunx taf taqra ta' mill-lekara. Ara di ċikkulata, u miktub, don't open before Christmas. U jkun hemm xi ħaġa ċinizzata. Eżatt. Hieroglyphics kun hemm mhux kliem. Lesa, allora ġdit li kellna ma niftakarx ma kemm il-darba ħraqna u għadna neħessiljaw fuq rimkien, ma that's because we give a shit about the product. Il-live show, jina ma nistax nemmen kif għadna nadmu fl-imkien. Le, da normali. Normali, biex nitnejkom, ma vera ġilit. ħanajdlek mur sa' teatru Manuel, idumu jġildu n-nisu jħassru fil-production week u tispiċaw fuq il-gazzetti, għajmin rejnjom kemm il-darba. L-arja tens. Għandek il-nis ġenja, raw. U nishtiqkom tifmu għandu jili. Li tħossu naqra dal-eċitament. Jena naħseb, Liġenti. Intxej, madonna. Nistaħteġa tkun toqba Slow, mu nibdow ser.
Għara spuna qta' il-bicċa. Le, dak xit ma sax jisiru fil-live 100%. Tisir preparamenti. Jena tilkom rridu namlu rehearsals. Mela, Jgħidna tajdinna. Ajjien. jena li problema għax inti poġġejti li inti ġviri għax fejnu tijaw, għalix għax beda jgħid li inti darba ġidana biex jahraq animal, għalli inti ma tafx ġifiri għax inti mort għalla billi għatter baċajtit ġo klab ta' zob, dak mux show, għalli l-PJ, liba. Għaxina għam stand-up show, ġviri, open mic u din ftit minnis. Għalli inti għat ma' milċaħġek, tipo, għax ovvjament u għandu repertuar, issa jena. L-entrance, Jiena tittom fuq zewġ drinks, miskin. Eżat, lema kiex, laqqasa. Le, ma dak il-ħin inti bdejt u mbagħad ftem. Eżat, mbagħad wara ftem, xejn għalli ovvjament ma tgħid bis-saħħa inti tgħid l-affarijiet u tfar. Xejn, għalla xejn, daqqiet qudiem 3,000-4,000 ruħ tipo barra kemm darba, you know? L-istess argument ngħidlek. L-istess argument ngħidlek jiena kelli. Tal-I Love MTV. I Love MTV 35,000-40,000. Dik kienet jien bdejt ngħidlu. Min ma daqqiet xejn. Imma mill xejn. Inti kemm tiġri. Inti mhux hekk. Let's face it. Inti mhux hekk. Imma le, Għax ma għallu li ġinġibu għad-il-bicċ. Għallu li ġinġibu għad-il-bicċ. Konċi kontant. Mux ħajċemlu l-OPM Qed jgħidu tfal biex jagħmlu. U aħna konna live biex iddoq il-band u dan konna kbar u nis jafu d-diski bl-amment ġifiet, u u jkantaw. Fijek ta' mezbal ħataqa fucking għannejk. U meta tiġi għal-band u għal-music, l-arħaġa li tista' tagħmel huwa li twaqqaf diska fin-nofs. Twaqqaf diska fin-nofs wejja. L-arħaġa. Tistax twaqqaf. Ma tistax imma ġili ħaqqa ma tiftakar xet jiġri ta' fin-nofs u ġast taqbad it-tija u tkun daqajt id-diska ġifiri xi 20,000 darba u tgħid il-liba jinfejjat bħalissa. U tħares lej in-nies il-liba rajtaw bum biex forsi tinserta xi drummer sejjed u vera u tiġri għax ġieli d-doqġo postijiet jitlaqlek l-speaker, il-monitor, u ma tisma xejn xed jiġri u qed iddoq literalment waħdek fil-vojt, metronom. Nispera li jidħol mija jissa, lajno, vera diffiċli. Dik kienet, meta kena dal-argument, għalek kena dal-friction, għaxim dejta li għamilt shows, u jint ġomoħħa kellek li vera għamilt shows gbar ta' mużika. Eżatto. Eba jint dak il-ħin, naw l-axar ħagġa li bdejt nikkalkula li għamilt. Eżat. Band shows. U kellek raġun, iżer, inti shows għamil, sewa fej rajtek kommedja. Eżat, Ma bat kellimna wara. Għax mbagħad dan għalli vera. Għandek raġun, vera, għandek bżonn. Għax inti music, you're mathematically rehearsing it beforehand. U memx affarijiet li jistgħu jinqalgħu ħafna żbub. Aħna rridu time jgħal Q tiegħek, Q ta' dak, Q ta' Q ta' jekk, so there is It's a big difference. U jien, u ħanajt kollox, din jiena għal-kemm inni nikteb, din hija xi ħaġa ġdida li qed nikteb għalija on to fronts. One hemm l-element ta' ħafna sorpriżi tal-life tagħkom, which is great. Sawa alla volja jkollna kollox scripted hemm element ta' live u spontanjetà dejjem. U għandi problem oħra, għandi naqra panik żejjed mill-kitba tal-karatri tiegħi għax għalkemm minni nagħmel karatri, qatt ma ktib karatri daqshekk fast. Qatt. Konna fil-bidu maqdruhom snin ilu li qed ngħidu lin-nies mhux se jifhmuna waqt li qed nitkellmu. Kien hemm ħafna tmaqdir mill-classics ngħidilhom jien. Le, ma tistax tirrextek, għax qatt ma jifmek titkellem. Mentri meta titkellem naturali, inti tvarja l-speed. U di, l-ewwel darba li qed nikteb daqshekk fast, fil-fatt hemm balla kliemu fil-lines. Agreed, ħafna. U issa għandek fakka ieħor għax issa fix-show, ġas biex ngħidu spuntier, PJ ħajjagħmel skits li jagħmlu waqt il-programm, ħajamlu live, ħajilċtax live bitċa, u inti ħab tkun actually at a point interviewed by us. Mela. Pala l-karattru, ħatkun party M, tipo. Allora, that is going to be semi-scripted, ħatiġi għax ma nistawx namlu għaffuli, you know? Ġfiri għanna obstacles ġodda, so għanna bżon rehearsal, zgur. Zgur, u wahda mill-lit għal-affarijiet għal-volja ma tidirx, hija biex iżomm il-karattru. Meta najdu kemmu tajjeb LG, meta najdu kemmu tajjeb Sacha Cohen Baron,
ma najdux kemm hu tajjeb għax jagħmel LG. Sasha Baron Cohen. Cohen. Għamilta whatever. Nqablu ruħna ma' Session Baron Cohen. Meta jgħidu kemm hu tajjeb. Madonna x'waħdu. Meta jgħidu kemm hu tajjeb. Sasha Cohen, Baron. Le, mux għalek ta' etnejt jien. Le, għal Sasha, naf. Meta jgħidu kemm hu tajjeb, għax wieħed mill-iktar nies li jżomm karattru. Meta, għax ħafna mill-karattri faċli li tara fuq il-television u tara fuq il-screens fil-films, daw ikunu f'setting ta' direttur, dwal, allura jżommu. Dak f'nofs ta' triq jiġi bil-karattru jżommu. Le, heavy. So, ħatkun interessanti, dik żgur. Issa, wara li rqadna naqra. Vera, da jaqtu li zobbi. Tfaħru l-PJ. Ejja, ċabċipa, għajzi. Prosed. Nistaw nitkelmu naqra fuq minn ħajkonna guest? Guest. Min taħsbu li ħajkonna guest? Min taħsbu? Ejja najdu. Kiku kell, aħna nafu, xiex li min taħsbu. Aħna nafu, ma musta nejdu kollox mal-lowel, ovvjament. Iġifiri, imma ovvjament, missa nazdu guest taż-zob. Ġifiri, aħna minn kellna guest, minn taħseb kelkom l-iktar guests għawijin li kienem. Kanna lejt li Morain la bandera. Morain faqat lalla, kon sorpriz. Mela, jekk naraw l-ikbar, hemm Deniz Gafa? Deniz Gafa, u naħseb tal-ġoj ma marx. Tal-ġoj vera ma tajjeb. Jiena li zjed li ġunis jgħidu li l-liba kif samtni tal-ġoj, jes. Tal-ġoj n-nies il-liba kif liba l-ġoj. Ġveri għal, Emmin jgħid li l-morna overboard tal-ġoj minn għal-mansa. Le, vera. Ġoj, naħseb ġoj kien l-ewwel wieħed naqa. Jiena l-ġoj naħseb l-ewwel wieħed li ktibt magħkom. Inti kon ktibtu l-ġoj ma' ġejt ma'kom fil-ewwel production meeting għax kien hemm u mbagħad għamilt ta' Ashley warajh. Bil-kontra Ashley qabel kien jew le. Le warajh. Imma anyways għandna Deniz Gafa bej Deniz Gafa nibdew neliminaw Deniz Gafa. Mar Grima kien tajjeb. Le, imma Deniz Gafa jenżommu l-Deniz Gafa l-ġoj u l-Morain. Għax għandna mara raġel u hybrid. Le, spuz. Musa tu għalli għada, uħalli. Għadda taxxi, Għadda sussidju. Vera tal-ġen. Mala tal-ġen. U superstar, jindem għattilkom li Morejni star, minn day one. Feng bir taħħajn. So ek, il-min dawk, il-min tazlu kieku. Ara, nerġa najda, ħanajt Morain għanda epila n-nis. Naħseb iktar minn l-oħrajn, minn mux il-ġoj għandu ħafna appeal għannis. Ta' Deniz għanda ħafna appeal. Ma jek ta' l-isma interess. Kemm ikonna nisa taħseb fil-sala jek nġibu l-Deniz Gafa? Nisa? Il-mara d-dajt. Għazza anki tija ma tiġix. Għalija ma tifimx bil-Malti, ġifiri ma fx s-sabġeja ta' għamel. Issa għalli għanna 40%, nisa kem? 40%. Le, mux għetnejdlek ma jġu għax jibbukjaw l-irġil għalla super fast. Jibbukjaw l-irġil. Jista jkun, jiena vera nemmen li u kol Mark Grima għandu potenzjal qawwi. Fimni emmi għatu. Emmi għat, ma jgħek xi darba mistan nifintaw xi sċaġa emmi għawek. Fimni kem Morain u kem Mark. Agreed. Strong on socials u da. Agreed, big time. Min kien iktar? Min kenni da? Ricky ma għazzes la, Ricky kullim kien kellu. Ricky tant mar tajjeb li beda podcast. Vera beda podcast. Wara l-tana beda podcast. Xaseb il-ħajġib le. Għetibur tajjeb actually Ricky. Tajjeb ħafna Ricky. U Ricky għala Black Antonini, men, jaqbad jgħidi. Dak li għam bżon, men. Onestament naħseb Ricky ilu li bdieħ il-podcast. Le. Issa beda il-podcast ta' Ricky Karwan. Għax kien f'Massajan, le dak. Eżat, kien Massajan, jien der, 100%. Eżat. Ma nafx ħanejdu? Le. Min? Le, ħanejdu dat. Ma xaħat li kellu episod ta' vera maħna. Aħna għat point ma l-persuna u koll ġifiri nil-taqaw, nejdu għasa jiġi u whatever, u jek jaħseb, jek taħseb li ħanamlu xie affarijiet,
Allora, nħorġu naqta snippet at a point. Le, żgur. Just mux għalissa. Eżatt, le, mux għalissa żgur li le, 100%. Ma jmux it-tajja karros. Ma jena looking jena għallum specialment kont looking forward tal-lum vera break ħadna tajba li ma noqodux namlu nifilmjaw. L-ewwel darba li in a long time li ma ħriġniex. Da show tista' taqalawna fuq u kun ma ħadilna 6 sigħat xogħol. Satej filming u xi 3 sigħat nippreparaw għalih. Tafu ma toġobnix din. Li namlu show bejnietna, naħseb li ma toġobnix. Mux ma toġobni, imma kem tħaqna. Le, nitqu żgur, mela, anka għor nġildu, nitqu mux il-punt, imma jena ntafkta, il-work ethic, again, format jena strict u disciplinat, vera nidaris nixadina, niddenda l-għawel, imma min jafni, inklus intom tafu li fuq wara, guys, di ekki, ullu, uktit tiġi. Parenti tajb li nejdu. Il-format, jien jibda li xet jasbu l-udjenza, ma sabux il-guest, ma sibniex guest, lost, jitfem, l-lem da dejda. Xen dik tinkwata. Ma daw isma. Daw l-affarijiet, jien, showzek li għet najdax muxek, imma kolli nara fuq għaddi ħornajt it shows weakness. Taf kif? Imma podcast palma inti għandek, ismani, podcast palma inti għandek 20 sen esperienza fuq il-teatru fuq l-stage. Maħna għanna ġimatej iktar minnek f'podcast esperienza. Le, well done. Imma podcast isiru barra minn Malta daqqa jkollhom għaz daqqa le, it's fine, ġifiri, it's fine. Jena sibu, jien ma d-dajanix. Għanix, u b'diment li għandek. Apart li nifranka għalex dak il-setzijat seba fil-ġimgħa. It's a good one. Et nsemmu l-skits tal-PJ, recently kellna skit tal-PJ. Fej, għamilnieh pala, jow nkella insomma, mux għamilnieh, fin tal-karattru ta' vet. U għahna samna u nitqumen. Dak kienet litwar recording ta' xkem tħaqna dak. Dakena, kombinazzjoni da tal-vet kien wieħed minn dawk li għedna Salvajna qabel. Eżatt. Vera mnalla, Salvajna biċċa minnu għax fakin dak il-karattru vera ħareġ b'saħħtu. U kien hemm minn vera panikja. Nejm li nistanajt min Spoon. Baba, għassibija, ekk, ġifieri. Għajja, mux il-fajla tijek. Kompli. Fi mux wasn't the only one, ma fija il-karattru kien. Kien hemm min kitiblu l-PJ, għax ma toħodix inti l-eutanazija zibbel. Vera, ekk. Eutanazija li l-ek namil. Zibbel. Għax minn ma jaf xaħna l-skit, fissa taraw kien fil-program ta' su. Għana l-skit kien vet. Il-metodu kif jifranka u jisolvilek il-problemi tal-annimal tijak huwa li raqqadlek l-annimal. Għalla bekk frankalek jisolvilek il-problema. Ma diċem raqdu. Raqdu. U obviously it's a fallacy, you Imma mux f'dabbis, ma jħodix, Le, ma l-isbaħja li l-iskit ta' qabel, għax di beda jedinna, kif l-iskit ta' qabel kontra l-lesbjan. Kontra l-gays, kontra l-LGBT, semmit kumpanija privata. Il-minoranzi kolla. Tafx dajjaqna l-iktar. Laqatel il-kelb. Li by the way, jina għandi kelb xieħ nitfallu l-flus iżo arba ta' skem fuq biex nżommu ħaj, inqabdu mad-daw li jonos. Għax tanti nħobbu għandu zmin il-profanation. Sinjur, nifmu li da mux vera, t-vera dinaw nitċajtaw. Għax kiku tħanna naqraw li news. Aħna kolla Jena meta jistidinna, PJ tant għandu paċenzja ma dal-kelb, li meta jistidinna, mek aħna ma morrux bħala guest, morru bħala nersis. Nġorru l-kelb. Biddemu bil-axħara li Ekko, miskin. U da, PJ jara l-alla biex miskin pajjiexu dal-kelb da' skema hobbu. Ġviri, come on, guys. Pero mbagħad tagħmel il-mara Spoon fil-film set. Għax il-mara tiegħi għal xira tfajla tiegħi għal xi raġuni. Meta nkunu qed naraw biċċa film u għal xi raġuni ikun hemm xi kelb u jmut. Hemmhekk irridu nwaffqu l-film bil-fors għax le għax mit kelb fictional. Imma mbagħad jekk naraw film
Auschwitz, ġenoċidju ta' tfal, hemmhekk orrajt. Dik ħallija Hemmhekk ħalli. pero għal-għanda raġuna naqa. Għax dil-ħagġa li fil-liba fil-mżjuqatlu l-klip għal-baz ġaz biex jitellaw naqa drama zejda. Ma xieġi. Rajt uħdak il-em film, Wonder jismu, vera film sabiħ, ta' tifel miskin għandu naqa ta' deformity ġifiri f'wiċċu, Oggi kien jismu jiġi bulijat l-iskola, whatever, and it's a story of how he goes to a new school and he has to surpass xeba ħessil f'ħajtu għaxu he's different ħabba kif miskin għandu f'wiċċu, film. It's a very film sabiħ tal-ġen, tal-bliħ kemmu sabiħ il-film. Ħajjart nina. U vera jmur tajjer. Imma ta' point. Qabel ma norqod. Bedtime story. X'ismu? Għallim. Għaddum titħaq inti. Jisegħu għellek il-klaċ. Ejja. Oggi, ej. Okay. Għommu, setat b'setina għalik. Għandu na problema, miskin. Sebitu. Titmaj, kun xjaħmlek għalla. Tafx li sabiħa, għassi ċerċek jismogi. Għassi ċerċek jismogi jissa. Għax biex għedlek jissow. Ogi, leħled, insomma, whatever. U dan ta' point, fin-nofs imutilom il-liba kelb. Yeah, but it's part of the emotion of the story. Għal kem għaddew minn affarijiet. Għalfej ħaddaħħal il-liba emotion, kellha bżon toqtol il-kelpa. Mish zejda, ġas biex tqajjem id-drama. Issu production Malti l-antik, kollox bil-force dramatic, inkella mux tajjeb għalfej zit l-kelb. Illa kif għajtni PJ. Dakka mid-direttur jgħidlu, mux bizzej drama, direttur. Utlu kelb. Bil-kelb! Bil-force, bil-force, memx raġuni għala. Jinta xidej u li Għal zombi. meta jkollok stepni fil-karozza, direttur jkollu kelb. Għalli xi ma jkunx jaħdimlu l-film. Just... Ġib il-kelb. Għandek kelb int fil-karozza. Jintaf xiddiq li zombi, id-diq li vera zombi meta jgħamlu għadi fil-film. Waħna għanna bżon nġibu kelb għat il-show, jekk għanna l-drama jonqos. What a production meeting. Pop, Tara full bejn. Il-xismu li vera zombi meta jkun hemm film, ikun hemm kelb. Per eżempju ta' xi pulizija hekk. Kun għanna bil-kelb ħdejħek, mbagħad il-kelb jara xi ħaġa, jitlaq jiġri, jidħol ġo kamra bid-dlam u kull ma tisma' Taċċaj. u jmut hemm ġew, u ma jgħidlek x'ġara. Eżatt, finish. Jiena nkun irid naraħ miftuħ imċarra. Jien per eżempju Fire Legend, ġej joqtol il-kelb u l-smil tal-fem ma qatix l-ummu. Zejda, u Għalfejn ma għalfej. miġ Will Smith, inna naraw fil-films, kemm il-film rajtu dak il-kelb? Dak, u għadlu. Zejda, u. Tanne. Ma tgħidx la siju. 26 season. Kieku jmut lasi bomba, dik. I am Legend 1, meta banka Will Smith, meta segga. Le, dak krem sorry. Le, miet, biex tara kemmu Legend. Mit fajem Legend ukoll. Sploda il-kamra. Actually, dak ħan edukakom na hemm żewġ endings. Hemm żewġ endings. U tini ending aħjar. It-tieni ending jgħix, joħroġ minn għall-Ibierek, iż-zombies kollha arrabjat jgħali hu joħroġ minn bejnietom hekk. Vera jkun qed jaħra taħtu, imma joħroġ minn bejnietom u jisalva għandek u kienet, insejt kif spiċċa. Insomma, għandu kemm hu l-bajem Legend. Xedwej, assolutament m'hemm bżonn. 100%. Imma dak il-punt kien tal-lum, guys, ġifieri naħseb nistgħu aħna daqshekk affettri.
Ilna productions ħiħa, ilni productions ħiħa. Għet namelek jena biex nara xet jiġri. U inti jinkollu tirranġa, u dawar lejk. Madonna, għandek tablet daqs Kristu fjamil ta' tijak. Kif Jena Għallek tablet ċarġjata. Ija. Anyways, u wasalna fl-axħar, anyways, ringrazzjaw l-sponsors, nerġaw nsemmuna għal-live, namlu li jira. Madon. Guys, ġifiri, aħna di kienet wahda biex natukom il-regular update sowa, għax naħsbu li, mux naħsbu, nishtiqu ninkludukom u koll. ċet jiġri, nemnu li parti mis suċċess li aħna li sejjen daqsek tajjeb u għax, actually, niprovaw nisimaw minn tgħidulna intom u għaw actually value your input, ġifiri, jek taħseb tasbu li da shit, da show, minnajr guest għanda sir iktar. Għajdulna ħallunna comments jek ti preferu. I mean, aħna we're open and we listen to anything. PJ musa jgħabel. Le, musa naqbel, sekk ma nafx il-numri ġifiri. Għax jisa data analyst. Ma data analyst. Għax toqba ta' zor, mux analyst. Imma fil-sensa, naħsbu li forsi u ħaqkom tisimaw xet jiġdi minn fid-dinja ta' Buy to Bake, jenna aktar inside look. U specialment da' live, tinsewx, guys, hemm it-tickets ta' live ħarġu, għax ma dajjarġ daħ jkunu moħroġin, ticketmonti.com, 18th u 19th Gish Nights San Antonio l-Awra, niftħu jissu xit-8 jibda xof titwara, ġifiri nibqaw għaddej, ħajkonna l-mistiden speċjali, l-għadna bednix minu, keep it up, keep looking to our socials, Gish events page, għamlunna bieċa follow u għek, just so that we know, engage that you're gonna be there, biex tiġu kol updated intom stess, l-informazzjoni li ħanħorġu. Very looking forward. It's going to be a really, really, really good time. Sa' kem ma nafġux l-alla. Għanna jkun nitfu kollox. Kem Kemet jibza l-page. Kem. Inti l-ewwel darba li kellek live iftakru, l-ewwel darba. Jina niftakar kontet naħra taħti kelli 13, imma mux l-ewwel Xabil darba. ta' 13. Kontet play il-Manuel Roach ta' Assassin. U xkont Comedy bdejt ta' 15 namel stand-up easy. Ta' actually monologues full on tijak u għek. By 16 konti għad zgur, fun monologues full on, mux by 15. Imma dak l-ewel nies musta tkunu dik il-tip ta' bizza xina kont għamin li swali ikbar. Imma Għeddi ċajta, ma daw jgħidhom vera, ma dik għanajdlek. L-lum il-ġurnata intom ikbar mill-li nkelli 15-16 sena. L-mentalità tagħna jgħana ikbar tu għanna prodott stabilit. Dak konnet nistabili xuħ. Imma I dare say li għanna iktar on the line. Pero, li għed bezzani li huwa hemm stil ġdid. Ija, this is totally new style. Hemm stil ġdid. Kemm għalija, kemm għalikom. Kemm għal-nies, man. Għatmaraw xittek, it hasn't been tried and tested. No. In Malta zgur li le, ġifiri, fejem live podcast ta' day. Rajin konsejer ta' jibħa. Ħajti. Konser tajjeb bħajti Kif u unemployed? Kif il-sejjer bħajtek. Tal-linja sejjer. Bezzaw l-alla ġejjina. Le, ma vera, it's good, du, għandek bżon id-daħħala, il-biza jgħin, il-fijer jgħin. Jek mentix ħatoħroġ l-ewel night aware li nies, ħat murtur relax, mus. Vera, il-xok iġik triplu. Le, ma tkun tafu xed tagħmel kollox in order, tħares li l-lines minna fi wasanna. Spuni xalli naqra. Lekettilkom rehearsals. Bajtajdinna. Vera, ġafaqalom l-sponsors. Yes, l-sponsors tal-live show ma 5 Points Growing, DLE.mt, Crazy Chicken, Focal Tech Malta, Perspigard, A to Z Electronics, TheCaseFactory.com u XV Solution Screens u Blackbox li qed jissapport jew the main sponsor Blackbox Pro li qed jissapport jana bit-tech kollu li sar ikonna bżonn, sar ikollu n-nies tiegħu hemmhekk se jarmanna insomma kollox fidejh men. Ġifieri basically two great guys li ntqajna magħhom u mnalla kienu huma, they're godsend.
Ma nafx jgħidu xaġa oħra. In the meantime. Ara, per eżempju, fil-live di, ara, jek taqleb fuq il-PJ namluha, għodu fuq il-mobile, nispond. Taf kem jgħamil, xinti t-rispondi il-mobile waqt Veru, il-podcast, veru, veru, ma sejjerek minn tak. Maġbunix. Waqt għandu WhatsApp out. In the meantime, guys, komplu. Il-merch. Yes, dan infatti li bes il-flokkara tal-zob. Da, vera sabiħ, men, da cool. Tal-zob Titla ġampur. So hekk ta' CFYK. CFYK kienet. Le, f'kuk, mux. FCUK. Kolla ġibtom ta' jepp CFYK, dak CMYK, il-kulur tal-Photoshop. Tal-printer. Tal-printer, Dan naħseb għet mid-designs għaw favoriti tijaj li għanna ta' bajtu beka, minimilek. Vera simple, dak se tilbisu Mux da joġobni u koll, imma jena fuq dat netkellem. Anyways, tijek sabiħ spoon u koll, imma vera għattajjeb. Guys, iżat, mo jitlu ġol ħanut.bytobacon.com, tistatu fil-website. Il-tickets as such u koll tistaw kun tixtru għam il-website, fil-bytobacon.com. Għanna l-link għammek, ġifiri jek titlu fil-bytobacon.com, you can buy the tickets, check out our merch store, għet nbiħu naqqa mux ħazina, fucking legends in-nis, għet jixtu. Nice. Mission naqax, it's very, thank you very much ta' support bil-big time. Għanna socials, guys, edin timlaw, edin iktar minn 40K fuq Facebook finqas minn 10 sena, 10 xhur jew kemilna, fucking Wow. redikola tal-bliħ kif sejrin, it's phenomenal. TikTok u call, Instagram, kullum kien sejr tajjeb, patreon.com, thank you l-kulħat li qed jiġi u qed jissapport jawna. Għanna il-WhatsApp group għet jinfaqa, għazzulalla jiparlaw jiedu l-affarijiet. Minnaw, guys, fucking love you, thank you very much ta' support u kollox. Da kollox. Waħe. Għanal u jew. That's it, pretty much it. Nirringrazzjaw l-sponsors tal-podcast nifsu, Sotto Zero, joħsib li ġibinna xie goodies. Għalix, xejti l-fson. Mela ħataqbatu tejdom kollha Sponsor, Mike Bongiorno. Ma malar taqbat. Malar taqbat. Tielo, kubrik, tielo. Sotto Zero li jissapportjana bil-goodies u xikultant bil-kafe u koll. Decasefactory.com le mux ħajna xil, illa kemmi għolja. For xoħtu. Għajt għannek, ġejdi għalli. Le, jaxolli li, beddu, jena. Normali kienet. Jekk idda la kollox blas teatri. Ejja. Għabbati nara. Għajtajm dorri jitkellem fuq il-radio. Kien imdorri. Issa titlef il-pratika minn mindu. Waqaf. Support fina. Isna Richmond Foundation. Mela. Decasefactory.com Ejja, għallema. onlineintibits.com 5pointsgrowing.com theelite.mt Fire and Fork u Blackbox Pro. Bekles tajna, guys. Tinsewx follow jawna kullim kien raw l-affarijiet. Għalikom il-lum. Bye to bacon!